Fil-jum li fih l-MUT iddikjarat tilwima industrijali, il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Prim Ministru Roberta Bela ħarġu jisfidaw lill-MUT biex tajt il-fatti kollha. Lalli ma jinsabu rrabjati għal fatt li l-Gvern baqa jsabba s-saqaħ fuq il-ftehim kollettiv. Dan fil-waqt li Bela implika li l-MUT mhux qed tkun fatwali. Nappella wkoll il-Union illi tagħti l-fatti sħaħ. Mistoqsi għalfejn l-MUT tagħtu ultimatum jekk il-Gvern offra pakkett finanzjarju tajjeb, il-Prim Ministru baqa' jinsisti li l-MUT naqset milli tinforma lil pubbliku kif suppost. Informat ukoll lill-Ministru Clifton Grima tenna stedina bil-miktub lill-Union biex ikomplu t-taħdidiet il-ġimgħa d-dieħla u nemmen li bil-program. Fejn tibqgħu sejrin daqshekk għax ta' ġimgħa ultimatum ukoll l-MUT. L-għennet niċċara wkoll illi l-allima se jieħdu dak kollu li se jiġi maqbul u qed nitkellmu dwar żidiet b'saħħithom ħafna. Allura għalfejn ma qablux, għalfejn ma kienx qbil jekk intom offrejtu dan il-pakkett finanzjarju li kien daqshekk b'saħħtu. L-MUT għalfejn tagħtu ultimatum ta' ġimgħa allura. Weġibtek illi se jkun hemm taħdidiet illi jitkomplew. Intant f'diskors li għamel aktar kmieni f'ħal Kirkop, Roberta Bela kompla jbeżza lin-nies bl-establishment li qed jiġbed l-isbak. Jifdal raġuni oħra. Forsi iktar importanti minn dak kollha li semmejta għall-għażla ta' 8 ta' Ġunju hija waħda kruċjali qegħdin naraw bħalissa. Kurrenti jew ġbit ta' spak mill-establishment. Fal-Kirkop il-Prim Ministru wiegħed żoni ta' spazji ħodor. Ta' meta f'għaxar snin il-pajjiż spiċċa f'gat bil-bini estaġerat li tela bla pjan u li ħafna minnu qed jakkomoda lill-popolazzjoni li splodiet f'dawn l-aħħar snin. Dan apparti s-siġar li tqaċtu minn diversi toroq u pjazzett ewlenin.